Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa, insellimla kun il-eka l-programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Najdu flimkien din it-talba l-preferita tal-Qaddisa kienet di. U għalla tiegħi irtinqijat it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok nissel fruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla istijak irrid intenni ta' sikwieto Ġesu ta' qalb ħelwa u umli għamel lil-qalbi bħal dik tiegħek. Eżis semmija qegħdin kważi nispiċċaw dan il-ktieb tant sabiħ mimli talim bl-aħħar ħsibijiet li tennit il-Qaddisa tagħna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Fil-ktieb li jġib l-isem Santa Teresa tkellimna l-aħħar ħsibijiet tagħha. Kien maqlub għal-Malti dan minn Patri Angelico Bozittil OCD. U llum se naqraw ħsibijiet oħra tal-Qaddisa fl-aħħar xhur ta' ħajjitha mogħtija fil-proċessi tal-beatifikazzjoni. Kif se nisimgħu dawn huma miġbura mix-xhieda li xi sorijiet taw fil-proċessi djoċeżani u apostoliċi tal-beatifikazzjoni tal-Qaddisa. Il-proċess djoċeżan twaqqaf fit-3 ta' Awwissu 1910 waqt li l-proċess apostoliku twaqqaf fi-17 ta' Marzu 1915. U xedu fost oħrajn Madri Anjeza ta' Ġesu li tiġi oħta Polin, Sor Ġenoveffa tal-Wiċċ Imqaddes, oħta Ċelin u Sor Mari tal-Qalb Imqazza, oħta Mari. U hawn jidhru l-ħsibijiet ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu li dawn it-tlet ħuta ma kinux kidbu mal-ħsibijiet tat-taqsimiet tal-ktieb li konna rajna qabel, allura ftakruhom u se jżiduhom hawnhekk. Xedu wkoll il-kuġina tagħha, Sor Marija tal-Ewkaristija, u xi sorijiet oħra bħal Sor Marija ta' Trinità, Sor Teresa ta' Sant'Ugustin, Sor Marija tal-Anġli u Sor Ejmi ta' Ġesu. Li tagħhom hawn jinsab imniżżel il-kliem dwar l-aħħar ħsibijiet li ftakru li nislet il-Qaddisa fl-aħħar xhur ta' ħajjitha. Huma dejjem murija lejjun ewlenin tagħhom bid-dati, xi drabi bil-jum u xi drabi oħra ix-xahar biss, skont ma jidher f'dawn il-ejjun stess. U hawn se nibdew nisimgħu eżis semmija dak li kienet insiet tikteb oħta Polin, kienet dak iż-żmien Madre Anjeza ta' Ġesu. Kien Mejju tgħidilna jum minnhom li fih Teris kienet ġiet tal-Qudiesa u tqarbnet għalkemm ftit qabel kienu għamlula il-viżikant. Viżikant kienu xi treatment li kienu jagħmlu l-Qaddisa kienet bati biex tagħmilhom. U Polin tgħid bdejt nibki u ma flaħx immur għall-uffiċċju divin. Mort warajha fiċ-ċella u kuljum għadni nara bil-qiegħda fuq il-bank żgħir tagħha b'dara wieqaf matwavel ħorox li kienu jifirdu ċ-ċella. Kienet tidher mifnija għall-aħħar u bdiet tħares lejja bħarsa ta' nieked u taħlewwa kbira fl-istess ħin. Id-dmuħ tiegħi jirdoppja u bil-istajt naħseb kemm kont qiegħda nġela s-sofri inżilt rkubtejja u tlabta maħfra. Qalt li bis-sempliċità kollha, oħti Polin, immix dbatija żejda sabiex tirbaħ tqarbina waħda ta'. U l-intenni dan il-kliem jien, qalet Polin, mhux xejn imma huwa meħtieġ li wieħed jisma' ton qaddis li bih qalitu din uħti. U tkompli Polin tgħid f'dan iż-żmien kienet qiegħda tisol waħda f'waħda l-aktar matul il-lejl. Kien jeħtieġilha toqgħod bil-qiegħda fuq is-saqqu tat-tibben sabiex ma tħossix se tifga għal kollox u tkun tista' tieħu nnifs aħjar. Jien kont nażel li narhom inniżluha fl-infermerija fejn kien ikollha mitra aħjar. Immi qalet li sakemm kienet ħinja f'kamrita kellna nħalluha hemm sa ma tkun propju fl-aħħar ta' ħajjitha.
U qalet Teris, ma jisemgħunix nisol, hekk ma nfixkal lil ħadd. Barra minn dan, meta jkunu qegħdin jieħdu ħsieb biżżejjed ma nkunx ferħana wisq. U sabiex jagħmlula viżikant ieħor l-infermiera ewlenija tagħha li kienet soru anzjana u tagħmin iżomma fil-ġieħa xtwajba ħafna u b'fema safja. Kienet qedita lil din Teris fuq il-poltruna tal-infermerija u so biex tara bil-qiegħda aktar komda qegħditilha li mħadet mad-dar tal-poltruna waħda quddiem l-oħra. Hekk li l-marida msejkna u ċkejkna sabet li ma setgħetx toqgħod bil-qiegħda fuq ix-xifer ta' barra tal-poltruna bil-periklu li taqa' kulħin. Minflok ma gergret isimgħu eżis semmija irraddet ħajr minn qalba lis-soru biex imbagħad kellha toqgħod tisma' l-kumplimenti tas-sorijiet l-oħra li marru iżuruha matul il-jum bħal bdew jgħidu nittama li qiegħda komda ħafna Teris. Oħra qaltilha kemm għandek imħadet. Sister oħra qaltilha nista' naraw li qiegħda tieħu ħsiebek xi mamma tajba. Li tisma' dan kollu ma titkellem xejn u tinsewx kienet qiegħda skomda. U Pauline tajt, jien innifsi bqajt mistaġba kif rajta f'din il-qagħda iżda bissima li bija writni li kienet taf x'kienet qiegħed jiġri ġelitni nifhem kollox. Imma kien tard wisq biex insib rimedju għaliha tgħid Pauline. Eżis semmija kien fid-9 ta' Ġunju tal-1897. U oħta Mari qaltilha li aħna konna sejrin nibqgħu imnikta għall-aħħar wara mewta. Iweġbitha, le, għattaraw, ikun hemm bħal xita ta' wart u s-suktat. Wara mewti tibdew tmorru tfittxu il-kaxxa tal-ittri u ssibu ħafna faraġġ. Kemm kienet ħelwa dil-qaddisa. U oħta Pauline tgħidilha li kienet żammet bħala tifkira li kellha x'taqsam mal-fliexken tal-ħalib. Dan kien disin maqtuħ minn folja ta' gazzetta li kienet misjuba b'kombinazzjoni. U Suor Teris tal-Bambin Ġesu ġiet tagħtuli bit-tbissima ma li tjuża dan kien fi żmien tgħid Pauline li fih jien kont qalbi sewda ħafna minħabba li kienet hekk marida illi ma setet tieħu xejn aktar ħlief ftit ħalib. Għamlet dan sabiex li tferraħni u qaltli il-fliexkun tiegħi tal-ħalib oħt jimxi warajja bl-akbar fedeltà daqs il-fliexkun ta' dan is-sakranazz. Ara, ma tista' tara xejn aktar li fix-xifer tal-bastun. Dan id-disien kien tal-kertuns kien juri kelb imbuttat mill-bastun ta' sidu li ma kienx jidher u għalhekk jiġri b'kemm kellu saħħa waqt li jġor fl-ixkun tax-xorb f'ħalqu. Pauline tgħidilna kienet hekk mimlija ferħ u ħlewwa l-għażiża qaddisa ċkejkna tagħna. Qegħdin f'Lulju eżin semmija u Pauline tgħidilna għal-oħti Suor Teris is-sema kien Alla li naraw u jkollna bħala tagħna b'mod l-aktar sieħ fuq l-eżempju
ta' ħafna qaddisin b'mod partikolari ta' San Tumas minn Aquino. Ma kienet tixxenna għall-ebda ħlas ieħor li f'dak ta' Alla nnifsu. Hawn Teris ftakret fil-kliem ta' Sidna l-Mulej li jgħid: dini l-ħajja ta' dejjem li jarfu lilek u billi għalija li taraf lill-Alla huwa li tħobbu setet tgħid: Oħti Polin, xewqa waħda ġġija l-qalbi tħabbat u din hija l-imħabba li għad nirċievi u li nkun nista' nagħti jien. Araw xi ġmiel ta' kliem. Eżis semmija ta' tirċievi l-imħabba u tagħti l-imħabba. U għada tagħti l-imħabba din u ġvera din il-qaddisa. Għada tagħti l-imħabba lili u lilek permezz ta' dan it-talim qaddis li ħireġ minn fomma. U l-għada Polin tajt, kont qiegħda ngħidilha tfissilli it-triq li ridet tallem lill-erwieħ wara mewta. Qalt li: Oħti Polin, irid nurihom it-triq ta' tfulija spiritwali. Ngħidilhom hija triq ta' fiduċja u telqa sħiħa. Lill-erwieħ lilna lili u lilek qalet, irrid nallimhom il-mezzi żgħar li lili swew li b'mod hekk perfett. Irrid ngħidilhom li hawn fid-dinja ma hemmx li f'ħaġa waħda li għandhom jagħmlu li jitfgħu lejn Ġesu il-fjuri tas-sagrifiċċji żgħar tagħhom li jeħduh biż-żgħil lil Ġesu. Dan huwa kif imxejt miegħu jien, imxu bħali qed tgħidilna u huwa għalhekk li sejra nkun milquha hekk tajjeb. Araw x'qed tgħidilna eżis semmijata, nintelqu f'idejn Ġesu. U kien fawwissu tgħid Polin. U f'lejla minnhom fl-infermerija sabet ruħha ta' fdali, id-dwejjaq ġewwinija tagħha b'mod aktar miftuħ mis-soltu. Kienet għadha qatt ma fetħet qalba daqshekk miegħi fuq din il-ħaġa sa dak il-waqt kont naf bit-tiġrib tagħha b'mod mhux ċar. Qalt li dikinhar: Polin tiegħi, li kieku taf x'ħsibijiet tal-biża' jaħkmuni, itlob bil-qalb għalija sabiex ma nagħtix widen lid-demonju li jrid iġelni nemmen ħafna gideb. Dak li qiegħed jitabba bih l-ispirtu tiegħi huwa r-raġunament tal-ar materjalisti. Fil-ġejjieni qed jgħid x-xitan waqt li x-xjenza timxi aktar il-qudiem bla waqfien kollox qed jitfisser b'mod naturali, qed ikollna r-raġuni assoluta ta' kull ma hawn fid-dinja u li għadu problema biss minħabba li għatem ħafna wejjeċ muħbija x'jinstabu u jinkixfu. Komplit Teris, jien kieku rrid nagħmel it-tajjeb wara mewti, iżda lanqas biss inkun nista' nagħmlu għad jiġrili bħalma kien ġrala Madre Genoveffa qalet konna nistennewha tagħmel il-mirakli, iżda skit perfett waqqa fuq il-qabar tagħha. Bad il-qaddisa daret lejn oħta u qaltilha: Polin, għandu jkollu ħsibijiet bħal dawn min iħobb lill-Alla daqshekk. Imbagħad komplet, fl-aħħar mill-aħħar jien noffri dawn id-dwejjaq kbar ġewwinija tiegħi ħalli nikseb id-dawl tal-fidi għal dawk li msejkna li ma jemnux u għal dawk kollha li jinqatgħu mitwemmin tal-Knisja. Għandna bżonnu dan aħna wkoll fi żminijietna eżis semmija. Bad Polin tajt, zidet tgħid li din uħti li qatt ma qadet targumenta ma' dawn il-ħsobijiet u s-suktat. Jiena nġarrabhom bid-tbatija l-aktar kbira, iżda qatt ma nibqa' bla ma nagħmel atti ta' fidi kull meta nkun taħt it-toqol tagħhom. U l-għada din il-qaddisa irrakkuntat lil Polin billi tgħidilha: fil-Karmelu sofrejt mill-kesħa, saħansitra sa ma ħassejtni qiegħda mmut. Polin tajt: staġibt meta smajta titkellem b'dan il-mod, għax matul ix-xitwa lanqas qatt ma der xejn minn din id-tbatija fl-imġiba tagħha, lanqas fil-jiem tal-akbar kesħa, ma kien hemm xi drabi li rajta torok idejha jew timxi pass aktar maġġel jew tiltewa aktar mis-soltu tagħha bħalma nagħmlu l-kol kemm aħna meta nħossu il-bard. Komplit Polin tgħid: f'dan iż-żmien tal-marda tagħha min jaf kemm il-darba din il-qaddisa, is-sabar tagħha ġiel lill-Alla jitbissem li madbatijiet kellha tġarrab, kienet titnijat ħafna drabi bħal ħaruf ċkejken u msejken li jkun se jiġi offrut bħala vittma.
Żjed tard Therese daret lej Pauline u qaltilha qod b'7 uħt meta jkollok xi morda li jkunu maħkuma minnu ġeħda tbatijiet ħoroġ ta'. La tħalli qatt qrib tagħhom xi mediċini li jkunu velenużi. Niżgurak li mhux meħtieġ aktar minn waqt wieħed biex jitilfu rashom meta jkunu qegħdin isofru hekk bil-qawwi. Imbagħad malaj jistgħu jivvelenaw lilhom infushom. Ġifieri qed tgħid din il-qaddisa żissemmija mhux jita' għax kienet verament viċin Alla u kellha fidi kbira, imma qalet faċli li meta tħoss dak lu ġieħ kollu jekk ma tiggranfax ma' Alla tara kif teħles. Imma jekk iddur leh tħossu verament jennek waqt it-tbatija. U hawnhekk żissemmija tħallna f'Settembru. U Pauline tajt jum minnhom il-Madre Superjura kienet qiegħda titkellem qudiemha mat-tabib dwar ix-xiri li kien għadu kif sar ta' biċċa art fiċ-ċimiterju tal-Belt għax ma kienx hemm aktar post fil-biċċa ta' qabel. Żidet tgħidlu li kienu se jħaffru l-oqbra aktar fil-fond sabiex ikunu jistgħu jitqiegħdu 3 wiebed fuq xulxin. U Sur Therese tal-Bambin Ġesu li kien qed tisma' kollox u daħqa fuq fomma qalet mela sa nkun jien li jkolli l-ġieħ li nżanżan dan iċ-ċimiterju l-ġdid. Tabib baqa' mistaġeb u qalilha biex ma toqgħodx taħseb fuq id-difna tagħha. Iweġbitu iżda Dodd dan huwa ħsieb ta' fer. Imma jekk il-ħofra tkun fonda żejjed tħawwadni għax dawk li jkunu qegħdin iniżluni fiha jista' jiġrilhom xi ħaġa. U waqt li s-suktat bl-istess ton taħlewwa żiedet diġà qiegħda nisma' lil wieħed mid-deffina jgħajjad tiġbdux il-ħabel daqshekk minn hemm? U ieħor li jwieġeb iġbdu minn dik in-naħa, bil-mod. Fl-aħħar qalet Therese dan kollox u jitfgħu ftit trab fuq it-tabit tiegħi u kulħadd jaqbad u jitlaq. Meta t-tabib de Cornier kien telaq, staqsejta tgħid Pauline jekk kienx tassew minnu li hi ma kienet tħoss xejn quddiem il-ħsieb li titqiegħed f'ħofra hekk fonda fl-art. Weġbitni bħal mistaġba ma nifhmek xoħd. Dan lili x'se jagħmilli? Żgur li ma nħoss ebda stmerrija jekk insir naf li se jitfawni ġewwa qabar komuni. Araw żissemmija kemm kienet bniedma li din il-qaddisa. Issa hawnhekk żissemmija se naqraw dak li uħta Xellin xedet fil-beatifikazzjoni ta' uħta Therese. Tgħidilna kien ix-xahar ta' Ġunju u din uħti Therese matul il-marda tagħha bitbatija kbira ġiet mal-komunità fl-eremitaġġ tal-Qalb Imqazza. Dal-eremitaġġ kien post fil-kunvent fejn xi soru setet tmur fil-ħin li trid biex tingħaqad mul-mulej. U qalet meta Therese ġiet f'dar eremitaġġ waqt il-kant tal-innu baqgħet bil-qiegħda. Waħda bis-sorijiet għamlitilha sinjar sabiex tingħaqad kanta mal-kor. Therese kienet mifnija u ma felħitx tqum bil-wifqa. Dana kollu qamet u meta wara l-laqgħa li kellna ċanfar tal-dan qalt li bis-sempliċità kollha jien ħadd tidrawwa uħt li nobdi lil kull waħda bħalli kieku kien Alla li permezz tagħha kien qiegħed jurini r-rieda tiegħu. U tirrakkuntalna Xellin li matul is-sena tal-1897 saħansitra wkoll qabel ma mardet sewwa Sur Therese tal-Bambin Ġesu
kienet qalt li kienet qiegħda tistenna li tmut matul dik is-sena. Bat meta f'Ġunju ħakmita l-marda tat-tuberkulożi pulmunari, din hija raġuni li tatni qalt li m'intix tara li Alla sejjer jiġborni f'leta li fija ma kienx ikun għadu żmien li nsir saċerdot, għax din il-qaddisa kien hemm drabi li qalet kemm nixtieq li kont nista' insir saċerdot ħalli nkellem lil kulħadd fuq il-Madonna u ngħidilhom kemm kienet umli u tgħix ħajja sempliċi mhux li jibiss ir-reġina u s-sultana tagħna hija hekk ukoll imma infiham lill-poplu li hi mara bħalna. Taf xi tfisser tbatija u allura tifhimna. Fil-fatt għalhekk qed tgħidha il-kliem qalet kieku kont nista' nsir saċerdot kien ikun f'dan ix-xahar ta' Ġunju f'din l-ordinazzjoni li kont nirċievi l-ordni imqazza, għalhekk sabiex ma jkolli xejn fuq xiex nagħli Alla qiegħed ħallini nimrad. Hekk li ma kontx inkun nista' nersaq għall-ordinazzjoni u kont immut qabel ma nibda nitħarreġ fil-ministeru tiegħi qalet. U is-semmija kienet waħda mill-ġranet Luluċa li ntajdilna waħda mis-sorijiet qaltilha li setet tgħaddi minn sija ta' biża' qabel ma tmut sabiex bekk tpatti għall-nubieta. Teresa rawx qaltilha. Biża' tal-mewt biex inħallas għall-nubieti. Dan ma jista' jkolli ebda saħħa aktar minn ftit ilma kollu tajn. Barra minn hekk, jekk stess nibda nibża b'dan il-mod nofri kollox lil Alla l-midinbin billi tkun għatta mħabba lejn l-oħrajn, simgħu is-semmija xa tajt. Din is-sofferenza tkun ħafna aqwa mill-ilma għax dak li għandu x'jaqsam miegħi il-ħaġa waħda nija li saffini qalet Teris lil din is-soru hija n-nar tal-imħabba divina. L-imħabba divina issaffini minn nubieti qaltilha. U ċilin tajt jum minnhom wara tqarbin Teris qalet kien isu meta xi ħadd iqiegħed flimkien żewġ titfal żgħar u dawn it-tnejn ma qalu xejn lil xulxin b'dana kollu qed tgħid jien qedlu xi ħwejjed żgħar iżdu ma weġibni xejn bla dubju kien rieqed. Jekk qed indunaw is-semmija, Teris qed tgħid għal Ġesu meta ġiġu fiha fit-tqarbin. Ma qalet kien qisu meta xi ħadd qiegħed flimkien żewġ titfal żgħar, jien u Ġesu, u aħna ma għedna xejn lil xulxin b'dana kollu qalet jien provajt ngħidlu xi ħwejjed żgħar iżda Ġesu ma weġibni xejn. Qalet bla dubju kien rieqed. Waraw is-semmija x'fiduċja kbira qed turina li għandu jkollna f'dan il-qaddis maħbub mgħallem tagħna li qiegħed kontinwament ma' ġembna biex jissapportjana jenna u jimlina bil-kuraġġ. Ejjew induru leh kif qed tallimna din il-qaddisa. Nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.